Il-Prim Ministru Robert Abela qal li laqa mal-konsorzju Midi għandha bażi għal ftehim barra l-qrati biex ix-xewqa tal-poplu titwettaq malajr. Dr. Abela qal dan f'kumment li ta' mat-Times barra l-Parlament wara l-laqa li saret mal-konsorzju Midi l-erba'. Din il-laqa mal-konsorzju saret wara li aktar kmini din il-ġimgħa il-Gvern beda proċess ġudizzjarju kontra l-istess konsorzju dwar il-konċessjoni tal-art ta' Manuel Island li ngħatat minn Gvern Nazzjonalista fis-sena 2000. Illi wara d-diskussjoni tal-lum hemm bażi raġonevoli li fuqha wieħed jista' jasal għal ftehim barra l-qorti u li hu ideali li jkun hemm ftehim barra l-qorti għaliex jiena nixtieq illi dak l-ispazju pubbliku u waħdar u miftuħ jingħata lura lin-nies kemm jista' jkun malajr. Dr. Abela qal li l-laqa mal-konsorzju kienet waħda kordjali fejn il-Midi resqet il-proposta tagħha. Hawnhekk il-Prim Ministru tenna li l-Gvern se jkun qed janalizza din il-proposta u wara mbagħad iressa il-proposta tiegħu. Il-Prim Ministru spjega li l-pass li jmiss huwa li jkun hemm aktar diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-konsorzju bla aħħar jkun li jkun hemm ftehim dwar Manuel Island sabiex din l-art tingħata lura lill poplu u ssir park nazzjonali.